Se jinżamm arrestat il-Libjan ta' 37 sena li qed ikun akkużat bl-attentat tal-qtil ta' Ingliż ta' 21 sena, każ li kien seħħ ftit wara l-5 ta' filgħodu fis-6 ta' Awwissu li għadda f'Taslima. Hisham Ali Abu Agilla li weġġo gravi lill-vittma b'taqqiet ta' sikkina fl-akwati ta' Tinje kien arrestat fi tmiem il-ġimgħa fi Kwisisana wara li kien ilu infittex sa mill-inċident li seħħ fil-bidu tax-xahar. Fuq l-pulizija sabu arma li taqtaw bil-punta kif ukoll sustanza ta' droga. Sussegwentament wara tfittxija fir-residenza tiegħu instabu aktar drogi li ma kinux għal użu personali. Kien għalhekk li fil-qorti quddiem il-Maġistrat Monika Vella Abu Agilla ġie mixli b'attentat ta' qtil li kkawża ġrieħi gravi li kiser il-paċi pubblika li ġar sikkina fil-pubbliku mingħajr permess tal-pulizija kif ukoll akkużat possess ta' kokaina, ecstasy u cannabis. Fil-qorti l-avukat tad-diffiża argumenta li l-vittma m'għadux l-isptar u allura l-każ mhux attentat ta' qtil imma attentat ta' ferita gravi, dan fil-waqt li saħaq li Abu Agilla kellu ġurnata ħażina u għamel żball meta ta' daqqiet ta' sikkina. Wara li semet l-argumenti miż-żewġ naħat, il-qorti ċaħdet il-libertà proviżorja u ħeġġet lill-prosekuzzjoni biex ittella l-xhieda kollha tagħha malajr kemm jista' jkun. Fil-qorti l-akkużat kien akkumpanjat minn interpretu iżda ma kienx mejjun minn interpretu waqt l-interrogazzjoni mill-pulizija. Fil-waqt li Libjan kien assistit mill-avukat Noel Bianco, il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukati George Camilleri u Etienne Savona mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li kienu assistiti mill-Ispetturi Colin Sheldon u Wayne Camilleri.